Dio, għatina li aħna nimxu lejk fuq l-eżempju tiegħu u nkunu xhieda tas-sewwa tiegħek quddiem id-dinja b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għalin mill-ktieb tal-Atti tal-Apostoli. F'dak iż-żmien Pawlu qal lill-poplu: jiena ludi imwieled f'Tarsu ta' Ċiliċja, imma mrobbi f'din il-belt f'riġlejn Gamaliel u mħarreġ bir-reqqa fil-ħarsien tal-liġi ta' missirijietna. Jien mimli ħeġġa għal Alla bħalma tinsabu l-koll mimlija. Aziz, jiena ġab xerret f'sagrifiċċju u żmien it-tluq tiegħi wasal. Qabad taqbida tajba, temmejt il-ġirja, ħarist il-fidi. Bil-bqija emmer fuqarija il-Kuruna tal-Ġustizzja li biha f'dak il-jum taħallas minnu lejn l-imħallef ġus. Dak iż-żmien Ġesu wera ruħu l-ħdaq u għalilhom: morru fid-dinja kollha x'għandu b'xara tajba lil-ħolqien kollu. Min jemmen li jtagħmel tisalva, iżda min ma jemmenx ikun ikkundannat. U dawn huma l-mirakli li jsieħbu l dawk li jemmnu. F'ismi jkeċċu x'jagħmel, jitkellmu b'isna ġodda, jagħmlu srieb b'idejhom. U jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt, ma jagħmilhomx ħsara. Iqegħdu jdejhom fuq il-morba u dawn itiebu. Il-kelma tal-Mulej. Jaqra bil-ktieb tal-profeta Isaija u qal: l-Ispiritu tal-Mulej fuqi għax hu ikkonsagrani bagħti minħabba l-ħelsien mill-għażin imma Ġesu Kristu ta' kienet għamel omelija żgħira meta qal: din il-kitba seħħet illum intom u tisimgħu. Dak huwa il-programm ta' Ġesu Kristu, dak huwa diskors programmatiku. Dan li kellu Ġesu Kristu jagħmel il-ministeru tiegħu. In-nies ta' Nazaret li Ġesu Kristu ma fehmhomx, għaliex il-messaġġ ta' Ġesu Kristu kellu jkun skont il-profeta Isaija għal żvanġeġġa ma nitfiriex, mhux li nemmen ma nitfierx, ġejt il-wassal il-ħelsien. Dak kien id-diskors programmatiku ta' Ġesu Kristu. U meta nqabbel il-Ġesu Kristu ma' San Pawlu, inħoss li dawn il-kelmiet magħmulin mill-ittra tiegħu lill-Korintin, il-Finita l-Korintin, huwa il-diskors programmatiku tiegħu. Sabiex dawn li jgħixu ma jgħixux għalihom infushom imma dak li wiet u l-xoxta għalihom. Din kienet il-ħajja ta' Pawlu.
li fl-evangelizzazzjoni tiegħu Pawlu għadda minn tbatija kbira. L-martirju tiegħu ma kienx biss meta ġarumma qatgħu rasu, imma l-martirju tiegħu kien fl-evangelizzazzjoni li żjed. Fl-ewwel vjaġġ missjonarju tiegħu Pawlu jiġi mħaġġar mill-Lut tal-Istra. Li ħaġġruh, ħasbuh mejjed. Imma xi disċipli daru miegħu u qam fuq riġbek u daħal ġewwa l-belt. Għandna l-Atti tal-Apostli mimlijin dak li għadda Pawlu minnu. Fil-belt ta' Filippi, fit-tieni vjaġġ missjonarju tiegħu, Pawlu flimkien ma' Sila jiġi msewwed u mixħud fil-ħabs. Imbagħad nafu kif mod mirakulus għamel dak it-terremot u ġie meħlus fil-ħabs. Pawlu hemmhekk evangelizza għaliex il-gwardjan li kien immew twerwer u bassa fil-Pawlu qiegħed li ma ħarabx. U allura mbagħad hemm storja ta' evangelizzazzjoni warajja. L-istess ġewwa tieni. Meta Pawlu mara kemm din il-mod jipprika bil-filosofija u forsi dik l-inqas darba li kellha influwenza il-prinka ta' Pawlu għaliex jipprika bil-filosofija. Hemmhekk anke ġewwa m'għandkomx ħafna misterijiet, għax jienu li bl-Evanġelju nissilkom fi Kristu bil-qawwa kollha nitlobkom ixfu lili, mhux li kien jixfu lil Pawlu. Jekk aħna ngħidu li Pawlu huwa l-mistier spiritwali tagħna, ewwa, jekk immorru għar-raba' kmandament, aħna nweġġu lil mistierna u l-omna, ewwa, ġiebuna fid-dinja mela kemm aħna nkollha għandna nweġġu. Il-mistirijiet spirituali tagħna. U Pawlu huwa l-katekist tagħna, huwa l-mistier tagħna. U fil-mentalità ludija tweġġaħ il-mistiera kullhom mhux biss ma tagħmilhomx ħsara, mhux biss tilħobhom, imma wkoll tilqa' t-tagħlim li jgħalmuk huma dik il-mentalità ludija. Li tħaddan it-tagħlim li jħaddu huma, li tħaddan is-sibijiet li jħaddu huma. U allura aħna wkoll jekk illum aħna lil Pawlu ngħidulu mistier tagħna, ejjew narfuh verament bħala mistier tagħna fis-sens lodi u nħadnu it-tagħlim li hu verament jgħallem. Ġesu Kristu mgħajjem mill-imwiet, dik hija r-risposta quddiem kull problema, quddiem kull ħaġa, r-risposta li għatina Pawlu hija Ġesu Kristu u dan imqajjem mill-imwiet. Għalhekk din il-għodba inkantawlek Pawlu, int badejt l-ħreġ martirju biex ixxerret il-fuġej. Int mexxina Pawlu mqaddes waqt is-sija tat-taqbid. U nitolbu sabiex fl-istqarrija tal-fidi tagħna nuru li jagħmlu l-idveri ta' dan il-missier tagħna billi bħalu ngħixu fl-imħabba u l-ħeġġa l-kelma tiegħek ta' salvazzjoni nitolbu. Mulej, int sejjaħt lill-Apostlu missierna biex ixandra l-Evanġelju tiegħek satru fl-art. Nitolbuk biex tkompli ssejjaħ mill-parroċċja tagħna żgħażagħ għal ħajja saċerdotali jew reliġjuża biex ikomplu din l-opra qaddisa. Nitolbu. jeħles minn tempesta qalila u jasal din il-gżira. Għal-ġittana zammejtu għaw tletxu u għoġbot l-ħada tiegħu fostna tisserbaħ bil-predikazzjoni u bil-mirakli tiegħu. Għalhekk aħna nibqgħu dejjem niċċelebraw it-tifkira tiegħu bħala l-Apostlu li xandrilna l-fidi u l-missier li nissilna fi Kristu. Għalhekk għal-tajja kollha tal-anġli ima kbira f'akru u nkantawlek bla qiegħda.
Ġesu Kristu. U għal il-lejl qabel ma mata, qal post li dejn għaddisa u l-bir ta' tiegħu. Refajnejn lejn is-sema lejn Alla missieru u li tista' kollox, radlem il-ħaj, birek, qasam, dak li d-disċipli tiegħu u qal, kudu u kullu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għal-mod. Ekku kol wara ritla ħada il-ħalċi għaziz li dejn għaddisa u l-bir ta' tiegħu, reġa' radlek il-ħaj, birek tal id-disċipli tiegħu u qal, kudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi tal-dem, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-mafra tat-tubin. Għamlu dan tifkira tiegħu. Tagħmlu l-misteru tal